Mela laħwa saf l-aħħar il-video tal-Grand Prix tal-Mugello, niskuża ruħi jekk dan ħareġ ftit tard iżda impenji partikolarment mal-kollaboraturi tagħna ejjabet.com illi minn issa diġà nistedinkom biex tillajkjaw il-paġna tagħna fuq Facebook hemmhekk u min irid jilab b'mod responsabbli jistemel da fuq is-sit ta' ejjabet.com jista' jagħmel dan. Imma insomma, niġu għad-dunkwe. X'darilkom il-Grand Prix tal-Mugello ħbib tiegħi? Ħadtu pjaċiri oġobkom? Jiena ħanejdu hekk. Jekk irridu nitkellmu ta' neutrali, iva. Trakka li offrit spettaklu, offrit inċidenti, offrit kontroversji. Ok, ħatajtu li offrit l-istess riżultat. Hamilton l-ewwel, Bottas it-tieni, imma ħanuża l-espressjoni Maltija, Bottas inqela bżejtu hawnhekk. Għaliex? Ħatajduli. Meta kien hemm it-tielet bandera ħamra, ftit qabel Bottas ħareġ jgħid isma' naħseb safety car bħalissa tgħinni lili. U mela, enitek Bottas is-safety car għax mhux talli ma nitekx, talli fit-tluq Hamilton ħartek. Għaddik Ricciardo, spiċċajt ir-raba u kellek tirkupra nsa spiċċajt it-tieni, imma fimni. Mugello kienet kapitlu ieħor tal-mixja trionfali ta' Lewis Hamilton lejn is-seba' kampjonat. Alexander Albon spiċċat tielet però wara ħafna torturi, wara anki il-fatt li f'Monza rebaħ Gasly, il-kandidat liħor għat-tini siġġu ta' Red Bull, naħseb li Albon irrisponda tajjeb fejn ġabar dak il-podju li Max Verstappen ma ġabarx minħabba li waqfitlu l-magna fil-bidu ta' tiġrija daqstant bravo Albon ta' risposta li ta'. Fil-raba postu mbagħad spiċċa dak ir-raġel kbir, dak ir-raġel enormi ta' Daniel Ricciardo, wirja oħra kbira minnaħa ta' dal-Awstraljan li jemnuni iġri naraħ diħel il-kwartieri ġenerali tagħna ta' Woking. Dikinar li jidħol hemm mal-ewwel darba. Li naraħ mal-mexxej, li naraħ mal-Lando, li naraħ li bez dik l-overall se tkun festa nazzjonali jemnuni. Għax inħossi se nkunu ġibna sewwieq, bir-rispett kollu lej Carlos Sainz, illi jekk intuħ il-materjal se jwassalna il-bot. Fuq Renault, Ricciardo reġa' miraklu ieħor, kważi spiċċa fuq il-podju, spiċċa raba, tiġri oħra tajba l-Awstraljan tar Renault. Bravo il-grande uomo Danny Rick. Fil-ħames post spiċċa Sergio Perez, wirja oħra solida u konsistenti għas-sewwieq tal-Racing Point bilħa issa fil-fattanki fl-artiklu li tellajt iżjed kmieni illum fis-suq ta' trasferimenti jekk tkun ma segwejtux is-sensiel tista' żżura fuq il-paġna ta' Facebook. Perez qed jissemma wkoll għal dak is-siġġu ta' Red Bull tkun għażla interessanti jekk Christian Horner u Helmut Marko jażlu lil Mexico għal dak it-tieni siġġu għax imbagħad forsi hemmhekk Verstappen ikollu sewwieq li verament jista' jkumparruhom jew jista' jagħmillu pressjoni u Perez fl-aħħar ikollu siġġu ma' tim li jista' jteħ podju rebħiet forsi b'mod anki mhux ħajt regolari ma' sporadiku. McLaren Renault fis-sitt post, Lando Norris, bravo Lando li żamm il-bot mill-inkwiet. Rigward Carlos Sainz, Carlos kien sfortunat li kien involut fl-inċident illi ra serje diversi karozzi involuti, Gviat, Magnussen, Latifi, u kien hemm xi żewġ sewwieq oħra bħalissa mhux qed niftakar. Sainz kien sfortunat li kien involut f'dan l-inċident hija ħasra, nerġa' ngħid hija ħasra, imma il-fatt li ġibna 8 punti fit-trakka li fija kellna mbagħtu dawn huma 8 punti importanti għaliex illimitajna d-danni u għal daqstant bravo Lando, bravo McLaren illi komplejna nirrispondu
għal dak li qed jitfawlna il-Racing Point u Renault f'dik li hija l-gwerra t-tielet post. Bravo wkoll għal Kimi Raikkonen li fl-aħħar neħħa dak iż-0 li kien hemm fejn ismu spiċċa id-disa u ħal-ewwel żewġ punti ta' dan l-istaġun u meta tqis il-karrakka għandhom l-Alfa naħseb li Kimi għamel riżultat eċċellenti. Eċċellenti. Bravo Kimi. Ferrari, Leclerc is-7, Vettel l-10. Ġabru l-punti imma forsi l-partitari tal-Ferrari jistuqswa bħala konsolazzjoni. Il-fat li ġabu xi punti minn telli għali Alright, forsi l-5 posta Leclerc seta wittama ħaġa iktar. Imma il-konsolazzjoni għat-tifożi ġiet fil-Formula 2. Għaliex il-messija u kif jgħidu uħud mill-partitarji ferraristi iben għalihom Alla, Schumacher għalihom Alla, mhux għalija jien għalija fejn tidħol Formula 1 l-ewwel qabel kollox Ayrton Senna u wara Damon Hill u l-vari Prost, Fangio, eccetera, u Schumacher ukoll, imma meta tgħidli Alla lili qed tgħidli Senna. Għal dat tifożi Alla wa Schumacher u iben Alla biex nuża terminu li anke rajt fuq Facebook. Issa telgħalhom l-ewwel fil-Formula 2 u probabbilment is-sena d-dieħla ċans li naraw jew mal-Alfa Romeo jew mal-Haas. Imma lura l-Formula 1 punti għal Ferrari, konsolazzjoni żgħira għal Leclerc u għal Sebastian Vettel. Mill-Mugello 15 semmaru fil-Russja tiġri oħra li għandha tiffavorixxi l-Mercedes imma dik orma hija standard għal dan l-istaġun wieħed jittama lill-McLaren inkomplu nġibu l-punti anki fir-Russja ma fuq dik ħanitkellmu il-ġimgħa d-dieħla bil-blog li ser noħroġ appuntu bħallum ġimgħa. Inkitbu fuq l-istazzjon tagħna ta' YouTube għal iżjed kontenut ta' din ix-xorta fejn jidħol post-match reactions tal-lobit tal-Inter u post-race u qualifying reactions tal-Formula 1, klik, kontribut ġurnalistiku fuq Facebook, il-paġna Antonello Sports Blog temmek, jekk għadkom ma lajkjajtu tinsewx tillajkjawa, tinsewx taraw is-sensiela illi għamilna l-lum fuq suq ta' trasferimenti ta' sewwieqa team, kif ukoll għada ġurnata speċjali għaliex il-kbir Damon Hill jalaq 60 sena. Happy birthday and many returns to the great Damon Hill. Għada biex inkoll nfakru dal-avveniment it-tifkir tiegħi tal-kampjonat tal-1996 li il-kbir appuntu rebaħ. U t-tifkir tiegħi ta' tifel 12 sena partitarju devot ta' Hill li kont. Se jkun interessanti s-segwuħ għada, Throwback Thursday. Velocity Sports Racing, il-kontenut li aħna ħanoffru hemmhekk għal Formula 1 virtuali, bħalissa wkoll għaddejjin il-kwalifikazzjonijiet għal kampjonat li se jibda dal-waqt, klik fuq il-paġna tagħhom ta' Facebook u żuru s-sit www.velocityesportsracing.com. Nerġa' nfakkarkom fuq il-sit tal-imħatri ejabed.com li qed nikkollaboraw magħhom, il-lajkjaw il-paġna li hemm fuq Facebook hemmhekk, kif testu minn kollox għamlu li xjaten tridu. Il-komplement tas-sera tat-tajba ħbieb.